Halleluja, glorja lilek mulej. Nilqawkom eżiz aħwa Maltin u għawċin għal-messagġi ieħor iftħu widnejkom, iftħu qalbkom u jalla l-mulej itikom il-ġuħ għal-kelma tiegħu. Għalhekk isimgħu bir-reqqa dak li l-mulej poġġieli f'qalbi biex jitkellem fuqhom il-lejla. Jiena nemmen li bħalissa il-mulej tiġib minn madwar id-dinja. Mhux ġa River of Love biss. Madwar id-dinja. Infatti qed nisma' bosta testimonjanzi ta' turrun nies resqin lejn mulej. Anka ġewwa l-Amerika. Ġewwa l-Amerika qed jisqu ħafna nies lejn mulej, ġewwa l-Iran qed jisqu ħafna nies lejn mulej. Ġewwa l-Ingilterra ħafna diduru Kristjani. Ovvjament da mhux ħadd tisimgħu fuq l-news, fortunatament informazzjoni jew fuq l-aħbarijiet Malta. Sewwa, imma min isegwi ċertu channels u tibda taraw social media tibdew tisimgħuhom dawn l-affarijiet. U ġewwa River of Love qed isiru wkoll hawn minn spiritwali. Fejn knies iduru lejn Kristu kull nhar ta' ġimgħa, nies ifiqu kull ġimgħa. Infatti jekk tindhom dinhaw kull ġimgħa jkollna testimonianzi ta' nies ifiqu. Nies jinħallsu. Allura, illum ħanitkellem fuq xi ħaġa li forsi ġieli smajna affarijiet simili imma tajjeb li nfakruhom u nerġgħu nġedduhom. Għalhekk jgħin nitolbu flimkien, kulħadd jitlob miegħi minn qalbek, jgħidlu Mr. Qadis. Kellimni lejla mill-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni, iftaħ li għajnejja, għatini ġuħ u għatini għarfin għal-kelma qaddisa tiegħek. Jiena lesni għal-kelma tiegħek u għattu għattiktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar. Niddikjara li jien għandi dak li l-Bibja tajt li jien għandi. Niddikjara li jien dak li l-Bibja tajt li jien. U niddikjara li jien kapaċi għal dak li l-Bibja tajt li jien kapaċi. Jina lesni għal-kelma talla u għattu għattiktar ma nerġa' nkun l-istess iktar fissem Ġesu Kristu. Amen. Morru fiktib tal-Atti tal-Apostli fejn bħalma tkellimna diġa qabel fejn naraw l-ewwel revival. Għal dawk li jintom ġodda, kemm minnkom ma smajtu l-ebda messaġġ fuq il-messaġġ revival, u l-idek, jekk ma smajt xejn fuq il-revival. Kemm minnkom ma smajtu xejn mill-messaġġi fuq revival. Kemm minnkom smajtu fuq il-revival, u l-idejkom. Smajtu fuq revival, prosit. Jekk intom ma smajtux il-messaġġi tar-revival, morru simgħu il-messaġġi li hemm fuq YouTube, jew fuq Facebook, il-paġna ta' Facebook, fuq il-qawmin spiritwali. Ħanuża daqsxejn il-basics, x'inhu revival, ġem il-kelma revive, qawmin spiritwali. Il-kelma qawmin spiritwali tfisser għal xi ħadd huwa bżonn news u jiġi applikat għal xi ħadd għal knisja għal-poplu tal-knisja għatmija l-ġebel il-knisja dejjem il-poplu. Sawa, għal-poplu li b'xi mod ieħor raqat. Malta u Għawdex u minn hemm. Kulħadd jgħidu warajja. Wake up call. Ready? Wake up. Ready? 1, 2, 3. Malta, wake up in Jesus' name. Għattila darba. Ready? Again. Malta u Għawdex, wake up in Jesus' name. 3 times. Again, Malta, Għawdex, wake up in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Għalix wake up Malta u Għawdex? Għax il-maġġoranza tan-nies ġewwa Malta u Għawdex bis-sewwa jew bid-newwa semgħu b'Ġesu, ħafna jidentifikaw bħala ansara li hija l-istess kelma bħal Kristjan u nsara l-istess ħaġa. Okay? Imma x'għandna? Għandna bosta nies li jgħidu li jiena nemmen fil-bambin għalkemm kiber, m'għandux imbennu iktar. All right, u jaqaf jgħidlu bambin. Ġesu Kristu ta' Nażaret ir-Ratarrijiet. Amen? Għandna poplu li jemmen f'Ġesu marijiet. Il-ħażin jgħaddi, il-ħmeġ jgħaddi, il-korruzzjoni tgħaddi. Affarijiet li aħna suppost li jekk aħna vera ngħidu li nħobbu l-Ġesu, suppost ma nistax nħobbu dak li jweġġa l-Ġesu. Ma nistax nħobb dak li Alla jobot. Ma tistax tagħmel ħbieb ma' min lil Alla jobodu. Inti tista' tħobb id-demonju u tħobb il-munej? Tista' tagħmilha max-xejtan u tista' tagħmilha ma' Kristu? Le ta' ħajkom xi ħaġa ħwa. U dan tal-mod tal-prinċipju. Alla għalma Alla, jew kollok jew xejn. Għad-demonju biċċa ma jimpurtax. Da bħal xi ħadd li jmexxi droga.
ma jbella lekx u ma jġibilekx l-addict dakinhar. Kull ma jidib jibda jtik naqra sakemm iġibek tiddependi fuqu. Alla le! Alla jew kollox jew xejn. Lim parti minnek ħatmur il-ġenna u parti minnek ħatmur l-infern. Għalhekk Ġesu jgħid sewwa lid-dinja lilek li qed tisma' dal-messaġġ. Għalhekk Ġesu jgħidlek jekk inti tħobbni, ja sewwa trid u timxi warajja, tiċħad lilek nifsek, mhux tiċħad is-sigarett u l-kumplament or-right, jew tiċħad id-droga u kumplament or-right, jew tiċħad il-pornografija u kumplament or-right, no problem. Le, tiċħad kollox, tiċħad lilek nifsek, mhux tagħmel l-inti. Sewwa, mbagħad tiċħad lilek nifsek u terfa' salibek u timxi wara Ġesu. 3 passaġġi, tiċħad lilek nifsek. Terfa' salibek, mhux salib il-pastor, jew taħuk, jew ta' oħtok, sewwa. Salibek, għalkemm jekk xi ħadd iridu tiegħi distantihulek, ta' no problem. Sewwa. U t-tielet timxi wara Kristu. Ġifieri, Ġesu, da bħal meta tiżżewweġ. Inti ma tistax tgħid, mara jiena ħanżewġek ma inti ħad tkun l-ewwel u ma tħabbilx għandi girlfriend. Kull ma inta magħha darba fil-ġimgħa bija miegħek. Kemm minnkom li se taċċettawha? Kemm minnhom xlaving? Ħannara l-irġiel kif jaħsbuha. Irġiel, inti jkollok mara tfajla sewwa u tgħidlek isma' ħani, inti għandek l-isbaħ ġisem, liħor rajt, minti l-isbaħ u li għandi. Ara, l-iktar ħanqatta miegħek ħiemija, kemma liħor kull ma naħt darba fi xar biss, rajt darba biss. Kemm minnkom irġiel taċċettawha din inta. Ara ħadd basta ħafna loving. Mela issa tifhmu għalejra qaddisa. Taf li Alla jgħira lik? Fl-10 kmandamenti tgħidlek jien Alla ju, kapitlu 20 ta' Eżodu. Fil-ktib ta' Eżodu kapitlu 14 tgħidlek jismu Alla ju. Fil-ktib ta' Ġakbu kapitlu 5 jgħidlek l-Ispiritu Santu fik u għajjura għalik. Alla jridek totalment jew. U għalxiex waħda mir-raġunijiet għaliex ma jrid xejn ma jkollu l-ebda jgħid fuqek id-demonju fl-ebda erja. Issa nifhem li aħna qed nikbru. Sewwa inti spiritu għandek ruħu tgħix ġisem, l-ewwel ma ssir kompletament ta' Kristu huwa l-Ispiritu tiegħek. U mbagħad ruħek tibda tiġi konsegrata, tibda tikber, tibda timmatura. Ruħek hija parti mis-suk, hija parti minn kif tirraġuna, kif taħseb, dik tiġi trasformata jum wara jum. Mbagħad ġismek tibda tgħidlu qod hemm u għobdi. Dak huwa mixja. Sewwa, imma id-deċiżjoni toħodha darba, da bħal meta tiżżewweġ. Tippretendix iżżewġek li ħajoġbok f'kollox, ħajfmek kollox, ħajqbel miegħek f'kollox il-mument li tiżżewġex issa żewġu għax inti. No way, żewġek ħajba żewġek, martek ħadibha martek. U intom għandkom passaġġ, għandkom progress, journey, mixja li tkomplu il-kelma marriage tfisser to marriage. You have one wedding, but a lifetime of marriaging. Merging. You don't just merge instantly. Yeah, physically instantly. Imma mentally, u kif taħsbuha u kif tagħmlu l-affarijiet, it is a process. U hekk mal-mulej. Imma taf li huwa tiegħek. U taf li huwa qiegħed tiegħek. Sewwa. U hekk ma' Kristu, jaf li inti tiegħu. Sallum irid nitkellem fuq l-importanza li jiena u inti nkunu f'unità mal-Alla u unità ma' Kristu mal-ġisem ta' Kristu. Għaliex waqt li qed nitkellmu f'dan iż-żmien fuq ir-revival, ir-revival waħda mill-affarijiet li qed iridu nitkellmu ħafna iktar fuqha wkoll għax hemm taf x'hemm tajt fuq ir-revival. Revival huwa għawmin spiritwali, revival tfisser in-nar tal-Alla jibda jola aktar. Bħal meta tolli fjamma. Dak huwa revival. Il-poplu tal-Alla ta' River of Love għandu bżonn revival. Bosta mijiet jekk mhux eluf jidentifikaw ruħhom ma' River of Love, jew għaddew minn River of Love, fuq River of Love għaddew fuq 20-25,000 ruħ. Fejn huma? Intom il-fdal, il-remnent. Sewwa,
Sa ċertu punt, intom, imma il-mulej mux għal-remnant biss, miet għal kulħadd. Amen. Vera li sfortunatament it-triq ta' salvazzjoni għadejqa u ftit ħajsibu għaw ħafna ħajaddu mit-triq il-wisa li għatat telfin. Imma mux għax Alla jrid għaddim mit-telfin, Alla jrid kunti salvat, l-inti tkun tiegħu. Sewa, imma jina nemmi li hemm bosta li forsi ma ħadwix per se kontra Alla, li huma kontra Alla għax jobadu lil Alla, għax jitaznu u mażżina spiritualment. Id-dinja aljenatom. Bħalma tgħid l-iskrittura fil-Ktib ta' Mark kapitlu 4, il-żerrija u il-parabola ta' żerrija u l-bidwi. Ħafna il-kelma tal-Alla ġiet maħnuqa minħabba l-ħsibiet u kif tgħidlek bl-Ingliż il-worries of life, il-ħsibiet tal-ħajja, tol tal-ħajja. Dawn l-affarijiet inti għalhekk bħalma tkellimt illum ma' xi kopji. Kull jum tittamel deċiżjoni tqattaħin mal-mulej. Kull jum tittamel deċiżjoni tqattaħin fil-kelma. Kull jum titfaħħar il-mulej. Kull jum. Dik hija disċiplina. Dik hija parti mir-rutina bħalma inti kull jum tinħassel, kull jum tiekol, kull jum tilbes, kull jum tmur għax-xogħol, kull jum għamma affarijiet li inti ma tistax taħrab minnhom. Di ma tistax taħrab minnha, inti titqattaħin mal-mulej biex inti tibqa' fjamma nar. Tkellimna fil-messaġġi ta' qabel ta' revival li l-fjamma li għedha qudiem Alla għandek Levitiku kapitlu 11 vers 6 vera. Fejn tgħidlek il-fjamma tan-nar fuq l-artal irrida kompletament tkun imqabda mħeġġa taqbad. Imma biex il-fjamma tan-nar tkun kompletament imħeġġa titkompli inti tferra ż-żejt. Kontinwa titferra ż-żejt. Amen, iż-żejt jirrepreżenta t-talb, iż-żejt jirrepreżenta l-Ispirtu Santu. Ma titqattaħin mal-mulej, ma tistax tafforda u hija mort il-Knisja l-ġimgħa l-oħra, u mbagħad tagħmel jien naf xi xahar ma tiġix, jew xi xahar ma taqrax il-Bibja, u xi dar ma titlobx. Żgur mhux hekk tiġi ħanejdlek. Bħalma ġiliet u ħanerġa' ngħidha. Jekk inti ma tkunx fjamma nar, tiġi pjattaforma faċilment jidlendja fuqek id-demonju. Bħalma burner ma taħraqx. Kif titfila n-nar tiksaħ u faċilment jiġi d-dubbin fuq. Mela trid iżomma mħeġġa, imqabda. Amen? Morru fi Ktib tal-Apostoli kapitlu 2. Għalhekk nixxierku. Apparti li huwa kmand li nixxierku. By the way li inti jiena u inti nixxierku, jiena u inti il-Knisja hija l-ġema tinġema, m'hemmx ġema li ma tinġemax. Ma tistax jgħidin il-Knisja u ma nikknisjax. Inti tikknisjaħi. Bil-Ingliż, do you fellowship? Għax fellowship is a noun, but fellowship is also a verb. Knisja hija noun, imma għal-kelma bil-Malti ngħidu nixxierku. Ma dej il-Knisja tibqa' Knisja. Għalhekk qed ninventa kelma oħra għall-vokabolarju Malti. Għall-Università daħluha fil-Malti di, tik-Knisja. Mhux tikknes, tik-Knisja. Mbagħad tiġi l-Knisja u nikinsu. Amen? Halleluja. Gloria għal-mulej. Mela, Atti 2, kapitlu 2, niżel l-Ispirtu Santu vers 1, isma'. Meta nara revivals għaw minn spirituali fejn l-qawwa tal-Alla tinvadi dak il-post, fejn in-nies jimtlew bl-Ispirtu Santu jisiru ħuġġiġa nar, fejn in-nies jibdew tant jisiru żallużi għall-affarijiet tal-Alla. Halleluja. Ħanejdilkom ħaġa. Għall-politikanti aħna nagħmluhom il-Gvern Malti kieku nagħmluhom pjaċir. Knisja tħeġġeġ, il-Knisja riqda, jew il-Knisja li tagħmel kompromessi mad-dinja u tipprova toġob kull moviment liberali fid-dinja mhijiex ta' ġieħ la u laqqas ta' użu u ta' ġid għas-soċjetà. Għax il-Knisja xogħla huwa biex tkun taqbad ħġiġ nar biex tkun id-dawl tad-dinja. Mhux issir bħad-dinja jew għar. Amen. Il-Knisja li tagħmel il-kompromessi u tmur tuħu ritratti mas satanisti u ngħidora how sweet, balalu!
Mor immaġina li l-Kristu jieħu ritratt ma' Luċifru. Ma nafx li ma wieħed iktar wieħed minnkom tad-demonju jew dil-Luċiferjan jew lieħor li wieħed minnkom iktar tad-demonju. Għax naħseb kieku iktar reliġjuż iktar. Għax dak li qarraq bil-poplu għax dak miskin dak reliġjuż. Kemm hawn minnu ċuċ. Imma meta tinżel il-qawwa tal-Alla ħanejlek ta' it-tnej jibdew jagħmlu l-breakdancing ta' rajtu għam dak ir-ritratt li għarajdin. Għaw ġeħat għam dak ir-ritratt li għarajdin. Dak il-guru ta' Malta. Mux guru ieħor. Xarru Gaza, men. X'mistħija. Anyway. Hallelujah. Mela. Vers wieħed. Dawla tal-apostli jaraw. Immaġina inti fil-kamra fej kienu l-apostli, fej kienu Marija, fej kienu mid-disċipli, fej kienu ħud Ġesu. Aħjar taraw għax forsi kultanti, da fej t-sejba. Aħjar taraw għax bin. Aħjarek, għatti tal-apostli kapitlu 1 versa 14, morwen. Għatti 14. Il-kol qalb waħda kienu jitolbu fl-imkien. Ma xinisa, ma Marija, għom Ġesu, u ma ħutu. Mela, f'dil-kamra, dak li jgħidu l-kamra ta' fuq, di upper room, kien hemm daw in-nies kollha. L-apostli, 11 apostli. Le, mbagħad saru 12, alright, għax mbagħad irġgħu irreplace jew ieħor Mattijas. 12 l-apostli, għandek l-om Ġesu u għandek il-ħut Ġesu. U kellek id-disċipli. Sawa? Kellek mill-inqas 100 disċiplu. Għaxek kinti tagħmel 12, Marija 13, ħub Ġesu, 14, 15, 17, 18 ħaġek, mela jisu għandek 20 ta' ġewwa. Għattit nejsa. Meta wasal jum il-50, u ma kienu l-koll fl-imkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġim is-sema ħoss tariħ qawwi u mela d-dar kollha fej kienu qegħdin. Bl-Ingliż fej kienu bil-qiegħda. For they were seated. U ġek tajt? Bl-Ingliż. They were sitting. Jista' jkun jiġri hawn? Kemm il-darba ġie hawn, kemm il-darba jinżel il-qawwa ta' Spiritu Santu. Maħna ma rridux biss iżur, jridu jiġi jokkupa. U hemm bżonn revival aħwa. Hemm bżonn. Daw il-xahar u nofs li għamilna nitkellmu fuq revival huwa preparazzjoni għal revival. Toħduhomx for granted just how xi omelija ħelwa kemm iżabija dal-messaġġ. Biex Alla jippreparak. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarriħ qawwi, ġifieri riefnu. Il-bieraħ Malta kien hawn riefnu. Daw l-aħħarjiem kien hawn riħ qawwi li anke qaleb trakkijiet bir-riħ biss. U naqra riħ dej li jista' vera jkun. U mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin u darulhom il-sna qishom nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Mela kien hemm 21, kien hemm 21 il-sin tan-nar fuq kull ras. Mela ent kandidat. Alla irid jitfannar għaddis tiegħu fuqek ukoll. Anke jekk kien hemm it-tfal, fuq it-tfal ukoll. Imtlew il-koll, kollha mela, il-120 ruħ, imtlew kollha bl-Ispiritu Santu, u meta mlihom bl-Ispiritu Santu, simgħu,
il-kol bdew jitkellmu bil-sin oħra. Hux interessanti li l-ewwel ma ħadfilhom il-sinhom u fuq rashom dar il-sin. Skont ma l-Ispirtu Santu kien jagħtihom li jitkellmu. Mela number 1, ħanirkom magħha. Fid-dinja u ħafna denominazzjonijiet. Ħafna. Fil-Kattoliċiżmu Roman ukoll hemm qasmiet differenti. Fil-Ortodossismu ukoll għandek qasmiet differenti. Fil-Protestantizmu għandek madwar 40,000 qasma differenti. Issa mhux qed ngħidilkom kollha ħżiena, u laqas ngħidilkom kollha tajbin. L-importanti li jkollhom il-Kristu Ġesu bħala l-mulej żgur, għax jekk ma jindakx Ġesu bħala l-mulej u ma temminx fit-Trinità m'intix salvat. Ma tistax issalva, għax jekk inti l-Ġesu niżżajtu mid-divinità tiegħu, ma tistax isalvak. Ġibtu bniedem ieħor, jew profeta ieħor. Profeti ma jsalvawx nies. Salvatur biss isalva nies. Alright? Imma, però mbagħad tibda tara ħafna denominazzjonijiet u ħafna denominazzjonijiet huma mibnija mill-bniedem u m'għandhomx qatr qawwa. M'għandhomx qatr qawwa. Knejjes bla qawwa tal-Ispirtu Santu. Mhux id-denominazzjonijiet l-ar huwa meta jidħol l-opinjoni tal-bniedem, meta tidħol it-teoriji tal-bniedem u jġibu l-kelma tal-Alla fix-xejn. Minħabba t-tradizzjoni tal-bniedem bħalma Ġesu jgħid f'Mattew 7. Bit-tradizzjonijiet tagħkom intom iġġibu l-kelma tal-Alla fix-xejn. Tlew il-kol bl-Ispirtu Santu bdew jitkellmu bil-sna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom jitkellmu. Li aħna qed naraw bħalissa li diġà rajnieh fil-messaġġi l-oħrajn. Daw kollha kienu flimkien. Kienu kollha flimkien. Kienu l-koll f'post wieħed. U daw kienu qed jitolbu aħwa. Kienu qed jitolbu. Issa xi ħaġa interessanti fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 4 u fil-bidu ta' kapitlu 5, naraw li nibdew naraw l-ewwel tip ta' Alla jqaċċad. U xi kultant Alla jkollu jqaċċad għaliex irid ineħħi dak li qed jibblokkja dak li Alla jrid jagħmel. Intom qed tifhmu xi ħaġa? Xi kultant Alla jkollu jqaċċad. Għaliex qed jibblokkja dak li Alla jrid jagħmel. Eżis aħħu ħanilkom xi ħaġa. Ġieli rajtu għall-frażi ix-xitan ma jibżax minn knejjes kbar, ma jintimidax ruħu għax kien hemm knisja diġà ħafna nies hemm li huwa tagħmlu differenza x-xitan fejn hemm knisja f'unità. Hija sabiħa li jkun hemm l-unità bejn il-knejjes iva. Però mhux għal dik. Ġesu ma tafax li l-Ispirtu Santu fuq il-knejjes kollha li kienu minġbura. Bsa aħna dakinhar naħseb l-ewwel waħda kienet dik. Però mbagħad tara fil-Apokalissi 7 knejjes Alla jitratta kull knisja differenti. Però jekk inti tkun parti minn moviment tan-nar tal-Ispirtu Santu, inti trid tkun, aħna rridu nkunu, l-ġemma tkun, il-knisja tkun, dik il-knisja lokali partikolari, waħda mill-ċwievet li ħadd irrilisja ir-reservwar, aħna fuqna għandna reservwar. Taf li hawn reservwar fuqna? Mhux fuq il-bejt, Aw reservwar fl-ispirtu. Ġibjun. U Alla tistenna intaqbuh. Jissejjaħ talb unit. Talb unità. Ma jistax jittaqqab dak il-ġibjun ta' qawwa tal-Ispirtu Santu meta għandek nies li qegħdin flimkien imma m'hemmx unità. Li inti tkun fl-istess kamra ma jfissirx li intom f'unità. Inta tifhem x'inha ngħid? Jiġifieri għal dawk l-aħwa li jixtiequ jaraw knejjes uniti. U mhux xi ħaġa ħażina, imma b'daqshekk għax jiena għamilt konferenza u ġew bosta leaders flimkien,
ma jfissirx li hemm unità qed. Hemm differenza ninġabru kollha fl-istess post u hemm differenza nkunu l-koll flimkien fl-unità. U qabel ma tiġi l-unità, di ħanejda b'mod ġenerali, irridu kun hemm is-sinċerità, onestà u trasparenza. Ma jistax ikun hemm unità u qed nippretendu l-qawwa tal-Ispirtu Santu topera meta wieħed qed jiġġogbina l-ieħor, l-ieħor tifesfes fil-widna tal-ieħor kontra dak ta' warajh u dak ta' qoddimu jew dak qed jipriedka u dam jew dak x'unità. Dak huwa pur ċinelliżmu quddiem Alla. Gordon ġamman xejn, ma jrid ikollu xejn x'aqsam ma' dak. Xejn. Don't call me, we'll call you. Imma l-unità tista' tkun hawn. Speċjalment meta huma uliet id-dar. Meta huma speċjalment fl-istess viżjoni, fl-istess talim tal-kelma tal-Alla. Fejn jiġi molli Ġesu Kristu, fejn jiġi mod spazju l-Ispirtu Santu. Amen. Tħaltux ġema fl-istess post bil-fors automatikament fisser f'unità. Unità tirrikjedi xogħol, jirrikjedi talim, jirrikjedi disċiplina, jirrikjedi rida. Jirrikjedi li jiena u inti impoġġu l-ego tagħna, l-ambizzjoni tagħna, x'naħseb jien, x'idilli jien. Intom qed tifhmu xi ħaġa? Qed tifhmu xi ħaġa? Mhux kwestjoni ta' mħabba di, inti tista' tħobb anke lil għadu tiegħek bħala Kristjan dak huwa mirkjejst miegħek, imma tista' timxi mal-għadu li inti tħobb f'unità miegħu. Tista' tħobbu, ma mistax timxi f'unità miegħu. U Ġesu xejn. Jekk tnejn ma jaqblux, kif jistgħu jimxu flimkien? Inħobbok iva, imma ma nistgħux nimxu jitfit għax m'hemmx unità. Tifhmu aħwa? Għandek bżonn l-ikel itimak. Għandek imbierkek, God bless you. Imma nistgħu nimxu jitfit, ma nistgħux, għax m'hemmx unità. Inni Kristjan 30 sena. Xogħol pastorali resqin lej il-21 sena. Xogħol ministerjali 28 sena. U dinja waħda mill-iktar affarijiet diffiċli fil-ġisem ta' Kristu. Però mhix diffiċli għal-ġemma lokali. Għalhekk il-mulej tefa' f'bosta postijiet il-qawwa tal-Ispirtu Santu ġo post lokali u mbagħad infirex. Imma minn x'imkien Alla jrid jibda. U waħda mill-affarijiet irid isib biex jiena u inti nkunu denji ta' din il-qawwa soprannaturali tiġi u tinvadi din is-sala u dan il-post. Il-poplu li jammaraw irid isib bejnietna unità. Irid isib l-imħabba, bħalma tkellimna l-ġimgħa l-oħra. Imħabba. Għatidu nitkellmu fuq irid isib il-biża' tal-Alla. Il-biża' tal-Alla mhux għax iwerwirni Alla, ġifieri jinżomm stima għolja lejn il-mulej. Bħalma tkellimna fuq qarbin, iżżomm stima għolja lejn il-mejda tal-mulej. Iżżomm stima għolja lejn tmexxija taħt awtorità divina, apostolika. Hemm rispett. Dawn affarijiet li jattraw il-preżenza tal-Alla. Aħna ninsew li waqt li Alla jħobbok imma Alla huwa qaddis. Il-ħażin qatt ma jillu tajjeb. U mhux għax il-bniedem jiżbalja, għax il-bniedem li jiżbalja Alla jaċċett mhux ma jħobbix, ma toġbux, imma jifhimha għax jaf li jiena u inti umani u dajfa. Li Alla ma jistax jittollera huwa is-supervja. Li jiena wasalt, li jiena all right. Jew nkella nagħmilha ta' superjur fuq oħrajn. Jiena u inti superjuri fuq ħadd, all right, hemm l-awtorità, hemm responsabilità ta' pastorija żgur iktar minn ta' naġa. Sewwa? Imma quddiem il-mulej aħna kollha wlied.
Amen. U jrid ikun hemm rispett reċiproku, ma jfissirx ir-rispett biss lejn il-pastor, imma anke rispett il-pastor lejn naġa. Nippreferi l-missier lejn l-uliet. Sewwa, inti ġodar, jekk inti missier, ma jfissirx għax inti l-missier li l-ulidek titrattom ħażin, xorta titrattom tajjeb b'rispett. Sewwa, u ulidek jridu jittrattaw lilek tajjeb b'rispett. Jista' jkun ma jaqblux ċertu, ma xorta jridu jirrispettaw. Dawk huma l-affarijiet fejn il-barka tal-la tagħmmar. Il-barka tal-la tagħmmar. Qed tifhmuha? Morru fi ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 4. Mela hawnhekk l-Atti tal-Apostli isimgħu nieħwa. Alla tagħna ċavetta soprannaturali. Isimgħuni sewwa di. Kif jiena u inti nistgħu nagħmlu f'unità. Taf x'issejjaħ? Lingwa waħda. Il-lingwa tal-Ispiritu Santu. Fl-Atti tal-Apostli, Alla lill-Knisja biex iġibhom f'unità billi tuhom lingwa waħda. Mlihom kollha bl-Ispiritu Santu u l-koll kemm imma bdew jitkellmu l-istess lingwa. Il-lingwa tal-Ispiritu Santu. Naf li n-nazzjonijiet ta' madwar bdew jifhmhom bil-lingwi tagħhom. Minn fomhom toħroġ l-istess lingwa. Mis-smieħ tan-nazzjonijiet ta' madwarhom kollha semgħuhom fil-lingwa tagħhom. Mhux tkun ma tkellmu b'lingwi differenti, huma tkellmu bl-istess lingwa tal-Ispiritu Santu, imma semgħuhom b'lingwi differenti. Alla tagħna lingwa. U din hija l-lingwa li biha jiena u inti nitolbu u meta titlobha, meta inti titlob bil-lingwa tal-dak li jgħidulu speaking in tongues, titlob bil-lingwi, titlob bil-Ispiritu Santu. Meta inti titlob hekk, l-Ispiritu talla qed juża lilek biex jirrilaxxa il-lingwa tas-sema. M'għadux iktar moħħok jitlob l-ewwel Korintin 14 vers 14. Immissa l-Ispiritu talla titlob minnek. Fil-Ktieb ta' Romani kapitlu 8 vers 26 sa 27 tgħidlek l-Ispiritu talla jitlob minn ġo fik bit-tnejjid bi kliem li ma jistax jiġi mistqar bil-lingwa tiegħek naturali prattikament. Għaliex huwa lingwa soprannaturali. U nixtieq nħeġġeġ lilkom u l-knies kollha ta' Malta u Għawdex biex intom tfittxu li tirċievu din il-barka u din il-grazzja għaliex hija available għal kull Kristjan. Mhux għal Pentekostali biss jew għal karizmatiċi, għal kull Kristjan. B'kull rispett lej bosta denominazzjonijiet li jgħidu daw l-affarijiet għaddew, daw l-affarijiet mhux għal kulħadd. Fl-Iskrittura ċarissima tgħidlek li l-21, 120 persuna kollha mtlew u kollu individwu tkellem b'lingwi tal-Ispirtu. Kollha. Issa, hekk bdiet tikber il-Knisja, mbagħad jibda joħroġ it-tagħlim li hemm drabi fejn inti hemm min niżel l-Ispiritu Santu fuqhom u mingħajr ma kienu jafxu xejn bdew kollha jitkellmu bil-lingwi. U diġrat ukoll fl-Atti tal-Apostli kapitlu 10 mal-Ġentili minn vers 44 sa 48. U mbagħad hemm min fejn sar Kristjan u beda jitgħallem u l-Bibja mbagħad tgħallmek kif inti tixtieq tixxenna għall-Ispiritu Santu biex inti tirċievi d-don tal-Ispiritu Santu jew l-Ispiritu Santu li mhux mutu. Ħafna Kristjani għandhom Spiritu Santu mutu. Meta l-Ispiritu Santu jiġi fik għandu lingwa. Titkissejjaħ il-lingwa tal-Ispiritu. U meta jiena u inti ħanilkom niftakar kella esperjenza tal-bliħa u darba. Għalkemm kemm il-darba naraw nies inħelsu minn spirti mniġsa diaboliċi tad-demonju, kollha qegħdin taħt saqajk fi Kristu Ġesu, by the way, kollha kemm huma. Ma niftakar kellna wieħed li kien mess mas-satanizmu. U l-Knisja dakinhar qedtilkom bħalma ġi ngħidilkom. Kulħadd jaqbad jitfit wejn jitolbu kulħadd ibda tfaħħar il-mari tiftakru dik il-xena. U dan irvilla. Birfilla. Għax id-demonju ġo fih beda jirvilla, anqal u beda jqattaħ wejġu u jtajjar is-siġġijiet. Għalija
some really good, fun Christian entertainment. Għaliex tara l-qawwa tal-Ispiritu Santu meta ġi u manifesta meta għandek ġema kollha jitkellmu b'lingwa waħda. Mhux tab xejn, il-Bibja tgħidlek li meta kollha mtlew bl-Ispiritu Santu bdew jitkellmu din l-istess lingwa sopranaturali, il-Bibja tgħidlek saru mirakli, saru fejqan, saru ħelsin. Pawlu jitkellem fuq diversi obġettivi kif din il-lingwa tista' tiġi użata. Għandek l-użu personali u għandek l-użu fil-ġema. L-użu personali tista' titloba u tużaħħa in-ħin kollu. Infatti nħeġġiġkom itolbu bil-lingwi ta' spiss. Waqt li tissuq minn ma tal-għajnejk. Għax tispiċċa l-ġenna. Fix-xawer. Miexi fit-triq, jiena nħobb immur nimxi u nitlob in tongues. Imma xedni u pasa ma nifhem xejn. L-Iskrittura tgħidlek li meta titlob l-Ispirtu moħħok ma tifhem xejn, imma l-Ispirtu tiegħek qed titlob skont ir-rieda perfetta ta' Alla. Imma meta nitolbu l-koll flimkien qed tiġi rrilisjata l-qawwa tas-sema tittaqqab dak il-reservoir u tibda niżla l-qawwa. Dak il-ġibjun. U jekk ikun hemm marti fiq, jekk ikun hemm demonju preżenti li jipprova jinħeba xi kultant ix-xjatin jipprova jinħbew, ma nafx hekk tafux. Tafu li x-xjatin jinħbew? Per eżempju, riċenti rajt programm fuq it-televiżjoni popolari. Popolari. All right? U qal, il-daw qed taralhom ix-xjatin, inta xi mhux narahom ix-xjatin? Ma kemm minnu? ċe kapitali bit-tikka. Inti x-xjaten fuq panel ħatarom? U inti jekk m'għandekx qatra Spiritu Santu fuq ħajtek, int ħatarom id-demonji, inti tistidilhom fuq il-programm. Kemm hawn minnu imsiken, men. Din huwa il-Kristjaneżmu li bosta Maltin jitrabbew fihom. Imsiken dak kemm hu qalbu tajb, kemm hu ħelu ta' u lex għandu x-xitan. Ix-xitan ħataraħ fuq programm. Tista' taraħ fuq programm, imma meta tkun hemm xi ħadd qed jiġbdu video ta' xi tip ta' eżorċiżmu. Imma eżorċiżmu ma jsirx minn xi preżentatur ta' programm ħallat u ballat u imma ta' xi ħadd li huwa midluk minn Alla. Hemmhekk jimmanifesta x-xitan. Mela x'huma fuq panel ta' televiżjoni, programm popolari. Li tex kemm jgħidu ħmerijiet u għareżijiet. U għandhom dritt, għax dik hija l-libertà tal-espressjoni. Jiġifieri l-libertà għandek id-dritt tkun ignorant. Sewwa, jiena ignorant f'bosta affarijiet. Minix bravu f'kollox, għaw xi ħadd bravu f'kollox. Sewwa, jiena jekk tieqaf karozza m'hekk nħallija. Sewwa, jekk jieqaf il-telefon irnieħdu għand it-tiswija, ma nafx insewwi dawn l-affarijiet. Sewwa, imma f'affarijiet tal-Ispirtu naf kif niddixxernihom. Għalhekk meta nisma' xi ħadd irid jitkellem lingwa spiritwali huwa tuba fl-affarijiet spiritwali. Jiena ma mhux nagħmilha ta' xi professur ta' mekkanika tuba fl-affarijiet mekkaniċi. Tuba mhux ħammur nitkellem fuq l-elettriku għax tuba fl-affarijiet tal-elettriku. Tkunx tuba titkellem fuq l-spiritwali u ma tifhem xejn fihom. Idu jitkellmu fuq kollox, minn għalihom jifmu f'kollox u ma jifmux. F'żebbuġa. Sieg, daw qed tarolhom id-demonju int. Għaj nagħmlu ma tkun work like Iva. X'ħan nagħmlu? Nagħmlu deliverance session? Pubblikament? Are you ready for that challenge? Dawn huma l-jiem ta' Elija. Nxandru x'qed jgħid il-mulej. U x'iktar, kif tu?
These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. These are the days of servant Moses. Amen. Why not? We have the same God. Hallelujah. Hallelujah. مش vera jew. Jiena mhux ħammur nagħmel ta' preżentu nitkellem fuq affarijiet ma nifhimx. U mela m'hemmx li għandhom id-demonju. Mhux ovvja, imma mhux preżentatur tad-dinja ħajiddixxernieh. Mhux ovvja. U l-ispirti ma jimmanifestawx taħt il-floodlights, jimmanifestaw taħt il-qawwa tad-dawl tal-Ispirtu Santu u n-nar. Hemmhekk jimmanifestaw id-demonji. Hallelujah. Amen. Gloria lilek mule qaddis. Amen. Morru fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 4. Lejla ħanitolbu għan-nar tal-Ispirtu Santu. Amen. Hallelujah. Kollha kemm minnkom ħadd titolbu bil-lingwi. U jekk tgħidli pasej ma tkellimx bil-lingwi, ħadd titkellem bil-lingwi. Għax l-Ispirtu Salla li Alla tak mhux mutu. Irid jitkellem. Amen. Xi tagħmel? Amen. Xtejt il-kelma. Fis-saltna talla kollox jiġi irċevut bil-fidi. Atti 4. Vers 23. Dan huwa wieħed mill-iktar passaġġi favoriti tiegħi rigward it-talb tal-ġemgħa. 23. Malli tal-qwam l-apostli marru għand sħabhom u għarfuhom b'dak kollu lill-qassisin il-kbar u x-xjuħ kienu qalulhom. Meta semgħu dan il-koll flimkien ollew leħinhom lejn Alla u qalu: O Sid, int li għamilt is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom, int li nebbaħt l-Ispirtu Santu lil David missierna għaddej tiegħek f'ommu għedt, għaliex imxewx il-ġnus u l-popli naqdu konfafa waħda għal xejn. Abu Slaten tal-art il-gbarat imġemaw fl-imkien kontra l-mulej il-Messija tiegħu. Għax ta' bil-ħaf din il-belt Erodi u Ponzu Pilatu naqdu fl-imkien mal-pagani u n-nies ta' Izrael kontra l-qaddej qaddis tiegħek Ġesu. Mal-xejn ta' naqdu. Li inti konsagrajt biex jagħmlu dak kollu li bil-qawwa u r-rida tiegħek iddestinajt minn qabel li kellu jsir. Issa mela mulej ħares lejn it-teddid tagħhom inta ngħidu li għal xejn għaddu daw. Amen. Grazie Ġesu. Vers 20 tgħidlek 25 tgħidlek naqdu għal xejn. Naqdu kontra Kristu għal xejn. Jekk xi ħadd jiġi kontra Kristu, jistgħu jiġu eluf, mijiet u miljuni. Għal xejn qed tiġi kontra Kristu. Għax ħassir irmiet. Jekk jagħtas. Kbir kemm inti kbir. U b'saħħtek hemm taħseb li inti b'saħħtek kontra Kristu intraba. Be careful. Hell is a real place. Tmurx hemm. Vers 29. Issa mela mulej ħares lejn it-teddid tagħhom u għamel għaddejja tiegħek ixandru kelmtek bil-kuraġġ kollu. U metti dejk biex isiru fej għanu sinjali u mirakli permess tal-izem tal-qaddej għaddis tiegħek Ġesu. Kif spiċċaw jitolbu, kollha tiegħek jitolbu fl-imkien, il-post fej kienu miġbura teżżes u l-koll imtlew raġġaw bl-Ispirtu Santu. X'kien l-ewwel sinjal? Hawnhekk ma jgħidlux la vi u laqqas va, imma ovvja għax rajnieh il-pattern li meta jinżel l-Ispirtu Santu x'jiġri. Jitkellmu b'lingwi ġodda. Amen. U l-koll imtlew bl-Ispirtu Santu bdew ixandru l-kelma talla bil-kuraġġ kollu. Għan għedkom ċaħġa, għmorru għemmek malajr fi ktib ta' Galatin. Meta illum aħna qdim frar bħal sena ilu. Sena ilu. Kama minnkom kontu maħna fejrajna dik il-xita ta' qawwa tal-Ispirtu Santu nizla. Meta morna Puglia l-ewwel darba.
Minn dakinhar law ir-reġjun tal-Pulja nfetħet għar-River of Love. Għax kien hemm reservwar u ġim taqqab. Inti hemm kont, sister? Inti hemm kont. Fejn meta ġim taqqab. L-għadu ma ħax pjaċir, imma bdew jinħelsu nies bħal popcorn. U nies jimtlew bil-Spiritu Santu jitkellmu b'lingwi. U nies jinħelsu minn xjaten. Mhux wieħed u mhux Gordon biss kienet jitlob. Dawk kollha li ġew miegħi kollha bdew jitolbu u jfejqu n-nies u jħilsu n-nies. Ovvjament xi ħadd irid itaqqabha dik. Imma Alla dejjem opera b'ordni. Sewwa, imma ma jkunx biss anke jekk juża persuna waħda qatt ma tkun għal dik il-persuna waħda, tkun għal ġemma, tkun għal poplu li Alla għandu f'moħħu. Amen. Grazzi Ġesu. Galatin, kapitlu 3. Intom li tixtiequ timtlew bil-qawwa tal-Spiritu Santu. Irridkom inħeġġitkom, itolbu bil-lingwi regolari. Intom li diġà timtlew titkellmu bil-lingwi tal-Ispiritu, tkellmu bil-lingwi regolari. Kull jum. Intom li għadkom ma titkellmux bil-lingwi tal-Ispiritu Santu, għadkom ma rċevejtux il-mamudija tal-Ispiritu Santu, mhux m'għandekx l-Ispiritu Santu fik, għandek ma rċevejtx l-Ispiritu Santu fuqek. Ok, għax għandek l-Ispiritu Santu miegħek, fik u fuqek. Miegħek dejjem. Fik meta titweled mill-ġdid, fuqek meta tiġi mlibbes bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Tliet esperjenzi totalment differenti. Ok, issa. Vers 1. Anzi, ħammur mal-ewwel vers 5. Vers 3, ħa. Pawlu qed jgħid lill-Galatin, daqshekk intom boloħ, bdejtu bl-Ispirtu u issa se tkomplu bil-ġisem. Batejtu dan kollu għal xejn, jekk tassew għal xejn. Meta Alla jagħtikom l-Ispirtu u juri s-seta tiegħu permezz tagħkom, dan isir bis-saħħa tal-opri tal-liġi jew bis-smigħ tal-fidi. Smajtu? Qed tisimgħu sew, jiġifieri Pawlu qed jgħidilhom isma'. Intom taħsbu li l-Ispirtu Santu qed jaħdem u qed jopera fikom jew fostkom għax żammejtu l-liġi. Le, l-Ispirtu Santu ħadem fostkom bħalma diġà jaħdem fostkom xi wħud minnkom hawn illum, għax intom smajtu l-kelma, emmentuha u l-Ispirtu Santu beda jopera. Għax l-Ispirtu Santu ma joperax waħdu, jekk intom tinnotaw fil-kelma fil-Bibja tejjem l-ewwel tiġi mxandar l-kelma u l-Ispirtu Santu jqabel. Ġes Alla tkellem, l-Ispirtu Santu niżel u ġiet il-kreazzjoni. L-Ispirtu Santu Alla l-ewwel juża l-messenger tiegħu jibgħat il-postman, jibgħat il-kelma, l-Ispirtu Santu jinżel fuqek u inti titwiled mill-ġdid. Ma tistax titwiled mill-ġdid jekk ma tismax il-messaġġ tal-Vanġelu li għandek bżonn titwiled mill-ġdid, għalhekk għandek bosta minn sara li jmorru knejjes diversi tipu stil u kulur u qatt ma twildu mill-ġdid. They're in church, but they're not in Christ. Huma fi knisja, ma mhumiex fi Kristu. Amen? Halleluja, ħanitolbu. Mela Pawlu qed jgħid, kif tirċievi l-Ispirtu Santu? Kif jopera miegħek l-Ispirtu Santu? Kif ħajaħdem miegħek l-Ispirtu Santu? Smajt, ement, stqarrejt, irċivejt. Ħanaqraw l-aħħar skrittura u nitolbu. Praise and worship team, come. Meta Alla jagħtikom l-Ispirtu u juri s-seta ġifieri l-qawwa tiegħu permezz tagħkom, dan isir bis-saħħa tal-opri tal-liġi jew għax smajtu u emmintu. Amen. Mela Alla jgħid smajtu, emmintu, Luqa kapitlu 11, vers 13. Alla il-missier li huwa ħafna aktar tajjeb minn kwalinkwa missier, il-missieri tajba jafu jagħti tajba, jagħtu għoti tajba lil ulidhom. U hemmhekk jgħid kapitlu 11 vers 13 ta' Luqa. Ġesu jgħid, jekk intom
titolbu l-Alla l-Missir biex jadikom l-Ispirtu Santu x'ħat taħseb li ħajamel? Jagħtik l-Ispirtu Santu. Jagħtik il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Fil-veru sens għall-kelma, jekk irid inkun teoloġiku, dik ma tipplikax għat-testament, ma tipplikax għat-twelit mill-ġdid, għax inti fit-twelit mill-ġdid ma titlobx l-Ispirtu Santu, titlob il-Ġesu jiġi bijek biex isir is-Situ Salvator tiegħek. Meta titolba l-Ispirtu Santu? Skont l-Atti tal-Apostli kapitlu 19, Pawlu jmur jgħaddi minn Efesu u jgħidulhom isma' ħwa. Sab xi seba' disċipli u l-għom intom irċevejtu l-Ispirtu Santu meta mintom l-għum xi Ispirtu Santu. Aħna mmorru din il-Knisja, da hawnhekk qatt ma jitkellmu fuq dal affarijiet. Meta midna, għamduna, xi Ispirtu Santu, u dak beda jfehmhom xi Ispirtu Santu. U malli semgħu u għemnu, il-Bibja tgħidlek, il-seba' l-huma imtlew bil-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna u bdew jipprofetizzaw. Sal-Bibja tgħidlek tipprofetizza huwa equal ma titkellem bil-sna u tinterpreta. Qed tifhmuha? Mela għandek Kristjani li jabli li jkunu verament ta' Ġesu huma salvati, huma ta' Kristu, imma qatt ma rċievu l-mamudija tal-Ispirtu Santu u l-qawwa tkellmu b'lingwi. U din hija importanti biex iġġib knisja f'unità. Hija importanti. Amen. Mela hekk aħna kollha għandna l-Ispirtu Santu, meta inti qed titkellem bil-lingwa tal-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu ħajtlob l-istess talba bejnietna, speċjalment f'ġemgħa, fil-Knisja, ħajjek li l-istess ħaġa, da mhux l-Ispirtu Santu ħajtlob għan-nanna tiegħek, u l-Ispirtu Santu tiegħi ħajtlob għal tal-pastizzi tal-kantoniera, sewwa u li oħra ħajtlob għal l-Ispirtu Santu f'ġemgħa ħajġib unità soprannaturali, bit-talb soprannaturali, b'lingwi soprannaturali li rċivew il-poplu tal-Alla meta semgħu emnu u rċivew bil-fidi. Amen. Come, sister. Hallelujah. Hallelujah. Grazie Gesù. Kulħadd ibaxxi rasu. Thank you, Jesus. Gloria lek mulej. Grazie mulej. Intom qed tifhmuha? Iridkom taqbdu jitfid issa stess, kulħadd jaqbad jitfid. Aqbad jitfid ma dak taħdejk. Jekk m'hemmx ħdejk, ersaq ħdej dak xaħat ħadd ħajħodu ħdejk, jgħodu ħdej ġuġi. Pray in the Holy Ghost. Pray in tongues. Meta bħalissa m'intomx titkellmu mal-bniedem, jitkellmu malla. Surabakata. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 10, Pietru beda jxandar il-Vanġelu. Anzi, u waqt li qed jitkellem, l-Ispirtu Santu niżel fuq il-ġentili. Qabli inti qed f'darek bħalissa u qed tisma' dan il-messaġġ. U inti tgħid kemm nixtieq li nirċievi l-Ispirtu Santu u nitkellem b'lingwi, tista' temmen. Irċievi. Halleluja. Tista'. Jekk inti l-lejla tixtieq li l-mulej jimlik bl-Ispirtu Santu, ħajkollok lingwa soprannaturali, timtela u tiġi mlibbes bil-qawwa soprannaturali, ejdi talba wara jassa stess. Min qalbek ejdu mulej qaddis. Nemmen Ġesu li inti bin Alla l-ħaj. Nemmen li inti divin u etern. Nemmen li inti l-mulej Alla li jista kollox. Ġesu, nemmen li inti sid bniedem u għambart fosna. ħadd fuqek il-mart kollu tiegħi. Ħadd fuqek is-saħtiet kollha tiegħi. Ħadd fuqek id-dubit kollha tiegħi. Ġesu inti ħadd posti. Inti batejt għalija. Inti mitt għalija. Dan nemnu b'qalbi kollha mulej. Halleluja, kulħadd iqum bil-wifa. Ħalli tkunu komdi. Ġesu, ejdu waraja, Ġesu. Nemmen li inti trid li tagħmilni mimli bil-qawwa tal-Alla. Mulej li bisni bil-qawwa tiegħek issa stess.
Spiritu Santu, ejja f'qalbi, inżel fuqi bil-qawwa tiegħek u libbisni. Bħalma inti libbist il-120 ruħ f'Pentekoste, bħalma inti libbist is-7 disċipli f'Efesu, bħalma inti libbist il-dawk il-ġentili fl-Atti tal-Apostli 10. Spiritu Santu, inżel fuqi bil-qawwa tiegħek u nitolbok Ġesu, ammitni issa stess bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek u issa nirċievi bil-fidi u nitkellem bil-sna ġodda issa stess. F'isem Ġesu Kristu, daw kollha li qatt ma tkellimtu bil-lingwi, daw kollha li qatt ma rċivejtu l-qawwa tal-Ispiritu Santu, daw kollha li intom qatt ma tkellimtu bil-lingwi soprannaturali tal-Ispiritu, dan huwa għalik. Fl-Atti tal-Apostli 2 tgħidlek li dan huwa don tal-missier li huwa għal daw kollha li huwa jsejjaħ issa u għażmiet kollha li ġejjin. Halleluja! Ix-xenna inti għalih Mula Qaddis, nollilek il-daw kollha li huma preżenti hawn. Imla kull wieħed minnhom bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Il-daw kollha li huma fuq l-internet, fuq il-Facebook, fuq YouTube, daw kollha li din fid-djarhom jaraw dal-programm. Mulej Ġesu, igglorifika ismek fuq pajjiżna. Nollu l-isem tiegħek Ġesu fuq pajjiżna. Mulej Qaddis, nafu li l-Ispiritu Santu u għal-awtur li jġib unità ġenwina vera u reali u sinċira. Għalhekk mulej jġib l-unità bejnietna permezz tal-Ispiritu Santu, mhux permezz tal-id naturali, mhux permezz tad-driħ tal-bniedem, imma permezz tal-id satana tiegħek mulej. Issa stess nitolbok mulej bħala l-qaddej tiegħek, bħalma mill Atti tal-Apostli. Mulej, grazzi li kull waħda wieħed minn dawn l-aħwa jirċievu l-Ispiritu Santu sa stess u jitkellmu b'lingwa ġodda. F'isem Ġesu Kristu irċievi l-Ispiritu Santu sa stess. Il-mulej jimlilek fommok. Halleluja, jagħtik lingwi ġodda. Irċievi bil-fidi sa stess. In Jesus' name. Itolbu bl-Ispiritu sa stess daw kollha li intom titolbu diġà u inti li ma kontx qabel titkellem bil-lingwi sa stess. Il-mulej jimlik bl-Ispiritu Santu. Raba xita katox tibza, raba bakata poġġidek fuq qalbek, raba sikata ta' raba xokota għala għajnek, ħalli l-Ispiritu Santu jgħinek, korradi kissinda la rabo sondara jaki hitala. Oh, Father God, we magnify your name. Everybody lift up your voices, louder, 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 louder. Raba sikata. Il-kamera fuq il-praise and worship team. Sota raba kata raba sikata. In Jesus' name. Reaba soto koba baba barakata. Orokata sikata. Oroka yala baba baba soto. Raba baba sakata. Orobokata satana baba ho. Hallelujah. Of the Lord. Hallelujah. And these are The days of your servant Moses, righteousness being restored. These are the days of the harvest, the fields are white and gold, and we are your laborers in your vineyard, declaring the word of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun at the temple halls. So lift your voice, it's the year of Jubilee, out of Zion's hill, salvation Hallelujah. And these are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. And these are the days of your servant David, rebuilding a temple of praise. And these are the days of the harvest, the fields are white and gold, and we are your laborers in your vineyard, declaring the word of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun, and the trumpet calls, so lift your voice, in the year of Jubilee, out of Zion's hill, salvation
Ġebel Sion fidwa nistennew, Ġebel Sion fidwa nistennew. Hallelujah! Glory! Hallelujah! Għadna ma spiċċajniex imma daw kollha li ndhom fuq YouTube u Facebook, God bless you. Hallelujah! Ħankomplu hawnhekk nitolbu. Gloria l-mulej il-paċi ma'kom YouTube u Facebook, narakom il-ġimgħa d-dieħla, narakom dan il-weekend. Tinsewx li dan il-weekend għandna il-kantanta tal-mużika gospel Queen Judith. Timmissjawix nhar is-sifilgħaxija fis-7 u l-ħadd fil-għodu fl-10. Narawkom, God bless you. Daw kollha li intom id-din hawnhekk preżenti.